Lilin mill-arti sagra li l-artist Jennings Falzon huwa normalment magħruf għalija l-esebizzjoni l-ġdida tiegħu Elementi titratta ħolma u battalja bejn it-tajjeb u l-ħazin. Quddiem din l-esebizzjoni Falzon spjegalna l-użu tas-seba elementi prinċipali fl-arti fosthom il-linja, il-forma, il-kulur kif ukoll il-valur. Idea ta' elementi hija ġejja għax fl-arti hemm seba' elementi li għandek tuża. Ovvjament jiena naħdem ħafna xogħol 3D, allura ninkludi ftit minnhom, imma bażikament dik l-idea ta' din l-esebizzjoni li naqqad dawk is-seba' elementi biex krea din l-esebizzjoni. Stqar li meta kien qed jaħdem fuq dawn ix-xogħlijiet żamm f'moħħu l-kunċett tal-bilanċ fil-ħajja. Ħafna mix-xogħlijiet huma ħolma li inti l-bniedem ma tafx fejn ħajwassal, kemm ħajjgħix, kemm allura dejjem isek timmaġna se jiġri li żid il-qudiem. Allura ħobb nilab dik l-idea ta' il-bilanċ li ħataqa u ma taqax il-ħajja qed tgħix tajba tgħix ħażina, għandna nilab ħafna da simbolizmu biex inkun nista' nikkrea da xogħol. Fi kliemu kienet biċċa xogħol letteralja li xprunat dan il-ħsieb. Dik il-battalja bejn id-dinja kollha dik, il-battalja bejn it-tajjeb u l-ħażin, min ħajiddomina l-iżjed hekk il-ħażin jew it-tajjeb. Allura jiena rid niġġelenġeli lil nnifsi. Min hu t-tajjeb u min il-ħażin? Jista' jkun il-ħażin it-tajjeb u t-tajjeb il-ħażin. Allura nħobb naqqad daw il-ġiex punti bekk la Divina Commedia Dante toġobna ħafna. Nħobb nieħu dawk l-ispunti kemm quotes mill-poeżija u ndaħħalhom fix-xogħol tal-arti tiegħi. L-esebizzjoni se tintwera f'Kazina notabile fir-Rabat sa 18 ta' Lulju li ġej.